Malta qed tipproponi li l-Ewropa tkun fuq quddiem f'dawk li għandhom x'jaqsmu disruptive technologies bħalma il-blockchain. Dan kliem il-Prim Ministru Joseph Muscat f'Tallinn l-Estonja fejn ipparteċipa fis-Summit Diġitali li għalih attendew mexxejja tal-pajjiżi u l-istituzzjonijiet Ewropej. Summit blan li l-Unjoni Ewropea ikollha suq diġitali uniku biex bl-istess mod li l-Unjoni għandha suq wieħed komuni, anke is-suq diġitali ikun wieħed maqut u iktar b'saħħtu. Il-Prim Ministru innota kif fl-aħħar snin l-Ewropa għatet lura fil-qasam tal-innovazzjoni diġitali. Dak li qegħdin ngħidu aħna bħala Malta u infurmat ħadd tkun ukoll parti mill-istqarrija tal-aħħar tal-Presidenza huwa li nkunu fuq quddiem dak li għandhom x'jaqsmu għad-disruptive technologies, jiġifieri dawk l-idejat illi qegħdin jaqelbu taħt fuq it-teknoloġija minnha nnifisha. Il-Prim Ministru qal li fil-każ tal-blockchain fejn inti tkun is-sit tal-informazzjoni u tista' ċċaqlaqa kif trid inti, f'Malta inbeda proġett pilota fuq il-kwalifiċi u li issa se nkunu f'sitwazzjoni fejn student jew studenta li trid turi x-ċertifikati għandha m'għandix għalfejn tikteb lill-entitajiet edukattivi imma ikun hemm kollox b'identità elettronika li tista' turi b'mod ivverifikat x'inhuma l-kwalifiċi tagħha. Jienet li dan huwa eżempju ta' kif l-Ewropa tista' ssir il-kontinent ta' dawn l-idejat ta' dawn id-disruptive technologies u nemmen li dan messaġġ intlaqa tajjeb. Dwar il-proposta ta' taxxa fuq l-ekonomija diġitali, il-Prim Ministru sostna li tmur kontra il-kunċett ta' suq wieħed li jgħidlek li tista' tibbaża ruħek fi kwalunkwe pajjiż tal-Unjoni Ewropea u mbagħad toffri s-servizz tiegħek fil-pajjiżi l-oħrajn kollha. Inti tbiddel din ir-regola qed tibdel in-natura minnha nnifisha tal-suq uniku. Nifhem l-argumenti li qegħdin jmexxu dawn il-pajjiżi imma aħna ma naqblux. Nemmnu wkoll li jekk irridu naslu għal dik is-sitwazzjoni mhux issir regola Ewropea imma ssir regola globali għax ngħidu li tgħid isma' jekk ma tagħmilx hekk fl-Ewropa ma tistax topera fl-Ewropa l-ewwel nett nixtieq nara kif kumpaniji enormi. Għaliex, tenna l-Prim Ministru, jekk tidħol regola ta' dan it-tip, ikun hemm ir-riskju li l-Ewropa tmur minn taħt u saħansittra tista' twassal biex kumpaniji kbar jippreferu li minflok jirreġistraw f'xi pajjiż Ewropew jirreġistraw f'pajjiżi barra l-Ewropa.